Il-ħaddiema tas-servizzi ta' detenzjoni u l-Aġenzija għal ħarsien ta' dawk li qed ifittxu l-ażil l-AWAS se jibbenefikaw minn skema ta' benefiċċji għall-inċidenti personali fuq ix-xogħol. Dan wara taħdidiet bejn il-Ministeru għall-Interni, s-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi u l-General Workers Union. F'laqgħa li fiha kien issigillat dan il-ftehim, il-Ministru Byron Camilleri fakkar li din hija inizjattiva oħra ta' dan il-Gvern favur il-ħaddiema u b'dan il-ftehim se jgawdu mijiet ta' ħaddiema. Din hija skema li introduċa Gvern Laburista ftit ta' snin ilu sabiex minna jgawdi l-ħaddiem. Primarjament kien hemm il-ħaddiema fil-forzi dixxiplinati u xi wħud minn dawk fil-qasam tas-saħħa. Jien u l-Gvern illum ħassejna illi magħhom għandna ninkludu dawk il-ħaddiema li jaħdmu anka fil-qasam tal-immigrazzjoni, primarjament dawk tal-AWAS u anka tas-servizz ta' detenzjoni. Il-Ministru Camilleri qal li kulħadd jaf li fl-aħħar ġimgħat kien hemm momenti ta' sfida għal dawn il-ħaddiema. U żied jgħid li kien għalhekk li l-Kabinett tal-Ministri ried li jekk hemm id-dritt li jistgħu jikkwalifikaw għalih joħduh u dan huwa wieħed minnhom. Is-Segretarju tat-Taqsima tal-Forzi Dixxiplinati fil-General Workers Union, Theo Vella, laqa dan il-ftehim. Dan ifisser li għall-inqas jekk għall ħares qatt xaħat minnhom jispiċċa ikorri b'tali mod li ma jgawdix, ma jistax ikompli jgawdi l-impjeg tiegħu, ħajkollu dan il-benefiċċju li jkun kopert u l-familja tiegħu.